Il-Fondazzjoni Valletta 2018 qed tappella biex billboards politiċi fil-fost ta' San Ġagbu jitneħħew. Dan għax qed ikerħu d-dera tal-belt u wirt storiku mill-isbaħ biex tidher lanqas installazzjoni artistika ta' Valletta 2018 li jenftar via l-ġror mukassar biex tissimbolizza d-daħliet tal-belt Valletta tul is-snin. Iċ-ċermen ta' V18 Jason Mikallef għalli dan huwa naċċettabbli u tenna l-impenn tal-Fondazzjoni favur il-wirt kulturali Malti. Il-Fondazzjoni Valletta 2018 qed taġixxi b'mod illi tagħti dimensjoni ċara ta' x'inhuma l-istandards kulturali f'dal pajjiż. Aħna ninsabu f'post patrimonju nazzjonali, immaġinaw wirt dinji iddikjarat mill-UNESCO fil-bidu ta' snin 80. Allura mhux aċċettabbli illi jkollna billboards ta' dil kwalità propju ftit metri l-bogħod mill-fortifikazzjoni tad-daħla tal-Belt Valletta li dis-sena qed tagħlaq 450 anniversarju. Mikallef esprima sodisfazzjon għal mod kif entitajiet governattivi diġà laqgħu dan l-appell. Jiena konvint li s-sens komun għandu jipprevali għaliex iż-żewġ partiti għandhom jifhmu mingħajr telf ta' ħin illi dan mhux post li tella billboards hawnhekk. U iva ntenni rrid nirringrazzja lil Transport Malta b'mod speċjali liċ-chairman tagħha illi permezz ta' telefonata li għamilt fil-weekend jiena l-billboard ta' Transport Malta li kien qiegħed jagħti avviżi lil pubbliku derli li jingħatlu wkoll illi dan ma kienx post li tella billboard. Transport Malta femet u dan il-billboard over the weekend tneħħa wkoll. Il-billboards fit-toroq kienu sors ta' kontroversja fl-aħħar xhur u filwaqt li jeżistu opinjonijiet differenti, kważi jeżisti kunsens dwar is-sit imsemmi. Anke huwa wieħed mill-aqwa biex jasal il-messaġġ.